Asher Anwer ta' 32 sena li joqgħod raħal ġdid huwa mill-Pakistan baqa' jinżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat fuq allegat attività sesswali ma' tifel ta' 10 snin. L-allegat każ seħħ is-sena l-oħra u kompla sa 22 ta' Jannar li għadda fir-residenza tal-Pakistani. Ir-raġel wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. 4 Sirjani u Libjan baqgħu jinżammu arrestati wara li tressqu l-qorti akkużati b'allegat sekwestru. Il-każ seħħ fit-13 ta' Jannar li għadda meta l-akkużati ssekwestraw lil Mohammed al-Satif Ibrahim kontra l-volontà tiegħu u weddewh bil-mewt. Il-pulizija kienet qalet li l-kwistjoni jidher li kienet dwar is-Sirja u meta l-istess pajjiż kien maħkum mir-ribelli. Iż-żewġ Sirjani residenti żurriq li l-etajiet tagħhom huma ta' 35 u 47 sena, Sirjan ta' 30 sena residenti ħal Safi, Sirjan minn Marsa Skala ta' 28 sena u Libjan ta' 38 sena minn Ħalfar kollha wieġbu mhux ħatja għal dawn l-akkużi. Ġeel Falzon ta' 27 sena li joqgħod ħażabbar ammetta li seraq minn fuq mara ta' 66 sena f'Ħażabbar u seraq ukoll minn karozza. L-avukat difensur saħaq li l-imputat għandu l-problema ta' droga u għalhekk talab biex jingħata għajnuna għal din il-problema. Is-sentenza tal-akkużat se tingħata nhar it-tlieta li ġej. Libjan ta' 34 sena baqa' jinżamm arrestat wara li jammetta li aggredixxa u weġġa' żewġ uffiċjali tal-Pulizija fil-Marsa fl-10 ta' Jannar li għadda. Il-prosekuzzjoni qalet kif dan ma kienx l-ewwel każ li l-Libjan aggredixxa lil xi uffiċjal tal-Pulizija u saħaq kif dan għandu problema kbira ta' abbuż mid-droga sintetika u problema ta' xorb. Is-sentenza se tingħata fit-2 ta' Frar li ġej.